Nilqakom għal-programmi ħor ta' Radio Moka flimkien miegħi Daniel. Illum għandi lil Dr. Paul Herrera mill-Fakultà tal-Mediċina u Kirurġija fl-Università ta' Malta u ħankun qegħdin nitkellmu fuq id-dubbina, imma id-dubbina kif tista' tgħinha fil-Mediċina. Qabel dan nixtieq infakkar is-semmija li jekk jidħlu fuq il-Facebook page tar-Radio Moka Malta jistgħu jaraw anke dan il-filmat. Jekk jogħġobkom dejjem tistgħu tagħmlu like u xxerduh fuq il- paġna ta'kom tal-medja soċjali. Grazzi ħafna tal-li il-għaj t-istadina li t-ġi għonek fuq dan il-program, Paul. U forsi tgħidilna xi żgħira fuq hekk. Min inti? Mela bonġu, jien insab tajjeb u bħalmeħt jiena Paul Herrera u bħalissa qed naħdem fl-Università ta' Malta bħala riċerkatur mal-project leader Professor Ruben Kauki u ilni sena preċis naħdem fuq dan il-proġett. Imsemmi Project ACE. Issa f'dan l-istudju aħna nixtiequ insibu trattament iktar universali kontra l-marda tal-COVID-19. Imma ngħidilkom iktar fuq dan daqs 10 minuti oħra. Tajjeb ferm. Però qabel insaqsik fuq dan il-proġett li jismu ACE u fuq COVID-19 li qiegħed fuq fhom kulħadd għal dan l-aħħar sentejn. Għalista jkun għal fejn inti tħobb ir-riċerka? Mistoqsija tajba. Jien minn dejjem kont affaxxinat bid-dinja u bin-natura ta' madwarna. Sta jkun vulkani, terremoti, il-baħar, l-ispazju, etc. Imma l-annimali kienu l-favoriti tiegħi. U bħala xogħol dejjem kelli f'moħħi xi ħaġa li għandha x'taqsam mar-riċerka u x'jenza. Toġobni r-riċerka x'fija l-ħsieb u qatt ma tgħaddi ġurnata li tkun identika bħal-ġurnata oħra. U trid tuża ħafna metodi differenti u skont ir-riżultati li tiskopri minn esperiment, trid toħloq esperiment ieħor biex timxi pażżar iktar il quddiem. U spiss qed timxi fir-riċerka, skoperta ġdida tista' jew turik li tkun miexi fid-direzzjoni tajba, jew ikollok tbiddel il-ħsieb u tmur f'direzzjoni oħra. U għalhekk inħobba r-riċerka għax dejjem ikun hemm xi ħaġa interessanti u eċitanti x'tiskopri. Avolja ġieli tħossok mitluf u forsi anki xi naqra frustrat. Bħal kollox fil-ħajja dejjem ikun hemm mument fejn ma tkunx taf forsi daqshekk kif għandek tipproċedi sakemm issir fis-soluzzjoni. Ħa nitkellem issa ħnaqbis issa fuq virus. Sewwa, x'inhu virus? X'ikun? Mela, organizmu jirreferi għal xi ħaġa ħajja li għandha struttura organizzata. Tista' tirreaġixxi għal stimuli fl-ambjent, tirriproduċi, tikber u tadatta. U dawn l-organizmi jista' jkunu magħmulin minn ħafna ċelloli bħall-annimali u l-pjanti. Iżda hemm organizmi li huma magħmulin biss minn ċellola waħda bħall-batteri. U dawn il-batteri huma mikroorganizmi u dawn jinkludu per eżempju il-mikrobi li aħna stess għandna li jgħixu fl-imsarren tagħna li huma essenzjali għad-diġestjoni u n-nutriment. Issa virus huwa aġent infettiv submikroskopiku jiġifieri żgħir ħafna li jirreplika biss ġewwa ċ-ċelloli ħajjin ta' organizmu. U l-virus jinfettaw il-forom kollha tal-ħajja minn annimali u pjanti sa mikroorganizmi stess. Inklużi l-batteri. Fil-fatt, ħafna xjentisti jargumentaw li viruses mhumiex organizmi ħajjin, iżda huma organizmi fit-tarf tal-ħajja għax m'għandhomx struttura ċellulari u ma jistgħux jirriproduċu b'mod naturali barra minn ċelluli oħrajn. U hemm ħafna eżempji ta' viruses li jinfettaw lilna l-bnedmin, pereżempju l-influenza, chickenpox, measles. U l-virus li smajna ħafna fuqu dawn l-aħħar sentejn, SARS-CoV-2, il-coronavirus li jikkawża l-marda tal-COVID-19. Ħanaqbeż issa allura kif qed tgħid inti fuq il-COVID-19, kif jattakka iċ-ċelloli tagħna l-umani il-coronavirus? Mela, bir-riċerka li saret s'issa aħna nafu li il-coronavirus li jikkawża din il-marda jidħol ġod ċelloli tagħna permezz ta' xew li jissejħu spike proteins li l-virus għandu fuq il-witch tiegħu.
Fil-fatt, għalhekk jissejħu coronaviruses għax għandhom dawn ix-xewk qishom kuruna. Meta l-virus ikun daħal fiċ-ċelloli tagħna, il-materjal ġenetiku tal-virus jiġi rilaxxat u mbagħad jibda proċess kumpless. L-għanewlieni ta' dan il-proċess għal-virus huwa li ċ-ċelloli tagħna stess joħolqu viruses ġodda li mbagħad joħorġu miċ-ċelloli u jkunu jistgħu jinfettaw ċelloli oħra. Il-proċess jerġa' jirripeti. Allura, kif jaħdem għax smajna wkoll fuq il-vaċċin u fuq wieħed mhux ngħid anka booster u issa probabbli anka qraba doża, kif jaħdem vaċċin? Jew inkella mediċina kontra il-virus? Mela, palma jafu ħafna l-iskop ta' dan il-mediċina, il-vaċċin kontra l-COVID-19 huwa li jgħallem li l-ġisimna jidentifika u jiġġieled kontra il-coronavirus b'mod sikur. B'hekk, jekk niġu infettati fil-futur, l-immune system tagħna ikun jaf kif jipproteġina. Issa, il-vaċċini differenti palma smajt int hemm mhux ħażin, hemm il-Pfizer, Moderna, hemm l-AstraZeneca, etc. Dawn jilħqu dan lan b'modi diversi. Imma fil-qosor, kollha jużaw l-spike protein li għadni kif semmejt biex tħeġġeġ li l-ġisimna tibni immune response. U hekk inkunu ħafna iktar protetti kontra infezzjoni potenzjali fil-futur. U dan huwa tajjeb ferm u qed naraw madwar id-dinja u anki f'Malta stess kemm huma utli l-vaċċini fil-ġlieda kontra l-virus. U jekk ġieli nħossuna ma nifilħux u mmorru għandi tabib jew tabiba u nkunu qed nistennew li jagħtina xi mediċina jew forsi xi antibiotic, però ma jtinix għalfejn. Hemm mistoqsija valida ħafna. Meta mmorru għandi tabib ovvjament u ħajara x'għandna jekk għandna infezzjoni minn virus jew minn batteri. U huwa importanti ħafna li nisimgħu u nieħdu riċetta li jtina t-tabib. Issa jekk għandna bacterial infection, ħajtina antibiotic, għax l-antibiotics huma drogi li jaħmu kontra l-batteri. Ma jekk għandek viral infection, jiġifieri virus, għalxejn intib l-antibiotics għax mhux ħajaħdmu kontra l-virus, għax dawn huma drogi speċifiċi għal-batteri. Għalhekk iridu noqogħdu attenti u ma nabbużawx u nieħdu mediċina jew drogi li jkun għax huwa importanti li jaħdmu kontra l-infezzjoni li għandna aħna stess. Għala qabeż issa ftit fuq dan il-proġett. Sewwa x'ikun dan il-ACE2 receptor li qegħdin taħdmu fuqu? Mela, kif semmejt qabel, il-coronavirus jidħol fiċ-ċelloli tagħna permezz tal-spike proteins. Dawk ix-xewk li l-virus għandu fuq il-witch tiegħu. Issa biex jidħlu fiċ-ċelloli tagħna, dawn ix-xewk iridu jaqbdu ma' receptors li jkunu fil-witch taċ-ċelloli. U dawn jissejħu ACE2 receptors. Allura dawn ir-receptors jisom il-bibien minn fejn jidħlu dawn il-viruses. Għalhekk l-ACE2 receptor huwa ta' sinifikat kbir meta nsemmu l-pandemija għax huwa kruċjali għad-dħul tas-SARS-CoV-2 ġewwa ċ-ċelloli tagħna. Issa ACE2 huwa preżenti f'ħafna postijiet f'ġisimna, fil-qalb, fil-pulmun, fil-muskoli, f'moħħna. Issa normalment ACE2 għandu rwol kruċjali fir-regolazzjoni ta' proċessi bħall-pressjoni tad-demm, il-fejqan tal-feriti u l-infjammazzjoni. Imma meta l-coronavirus jeħel ma' dan ir-receptor, ma jħallihx ovvjament iwettaq il-funzjoni normali tiegħu u dan jikkawża l-ħsara fit-tessuti. Xi organi jistgħu jkollhom ħsara aktar severa minn oħrajn. Il-virus jilħaq il-pulmuni wara li jidħol f'ġisimna mill-imnieħer jew mill-ħalb. U dan huwa s-sit primarju tal-korriment fina u fl-għar każ jista' jwassal lil persuna ma tkunx tista' tieħu n-nifs waħedha. Il-qalb ukoll tista' tieqaf taħdem f'każ ta' infezzjoni serja tnejdu. Impatt ieħor tal-coronavirus huwa l-uġigħ fil-muskoli kif ukoll sintomi ta' konfużjoni u diżorjentazzjoni u dawn huma magħrufa bħala brain fog. Issa dawn is-sintomi kollha jistgħu fil-fatt idumu għal ġimgħat jew xhur wara li tkun għaddiet l-infezzjoni u dan jissejjaħ long COVID.
dan il-long COVID jaffetwa lil kulħadd jew jaffetwa l-ftit nies? X'sibtu intom? Aħna ses ma għadna ma għamilniex riċerka fuq dan għax mhux qed nagħmlu riċerka fuq in-nies kif ħa tisma' dal-waqt u kif semmejt qabel. Imma għadhom qed jagħmlu r-riċerka għadha għaddejja hemm min vera jbati mill-long COVID u hemm min jgħaddilu malajr u ma jkollux. Jista' jkun meta jkollok infezzjoni serja u id-dum ma tgħaddilek hemm ġeneralment iktar huwa likely li jkollok dan il-long COVID, imma m'hemmx xi ħaġa li żgur tista' tgħid inti ħajkollok long COVID jew inti mhux ħajkollok. Għalhekk isu qatt ma nafux kif ħatolqot lilek personali fil-verità għaliex ovvjament li ħatgħaddilek bis-saħħa tal-vaċċin ħatnaqqas l-effetti li mbagħad ovvjament ikollok inqas ħanejdu ċans illi inti kollok long COVID. Imma mhux dejjem il-każ għax kif qed tgħid sewwa inti ġieli tisma' f'każijiet fejn idhom iktar u jolqothom ħafna iktar ħażin. U fuq dik in-nota ħa mmorru għal pawża mużikali u ħanisimgħu diska bl-isem ta' Fly on the Wall ta' Miley Cyrus u fuq dik in-nota ħa nkunu qegħdin nitkellmu fuq kif it-tubbina ma tkun qed tgħinna biex niskopru x'għandna nagħmlu dan il-COVID-19. Mbagħad inkomplu nitkellmu ma' Dr. Paul Herrera. U hemmhekk wara li smajna dik id-diska bl-isem ta' Fly on the Wall ta' Miley Cyrus, qegħdin nitkellmu ma' Dr. Paul Herrera mill-Fakultà tal-Mediċina u Kirurġija fl-Università ta' Malta fuq riċerka innovattiva fejn tidħol il-COVID-19. U qabel morna l-pawża mużikali kont qed nitkellmu fuq x'ikun dan l-ACE2 receptor u x'qegħdin jagħmlu biex ovvjament tkompli bir-riċerka. Issa xtaqt tinsaqsi x'mudell qegħdin tużaw u għalfejn? Mela, tinstema' naqra stramba għall-ewwel li bħala mudell aħna nużaw il-fruit flies. Issa teknikament il-fruit flies laqas ngħidulu dubbien, bil-Malti ngħidulu in-nemus tal-frott. Dak l-inset żgħir joqgħod idurlek fil-kċina mal-banano mal-frott. U normalment aħna nkunu qed nippruvaw inkeċċuhom il-ġina u xek mhux qed nippruvaw nistudjaw fuqhom. Imma fil-fatt dawn l-insetti ilhom jintużaw bħala animal model għal studji fuq mart fil-bnedmin għal iktar minn 100 sena. U hemm diversi raġunijiet għaliex nużaw dawn il-fruit flies flok mammiferi paxxadini li jixkuna ħafna iktar. Per eżempju, l-użu tal-fruit flies m'għandux kwistjonijiet etiċi. U marħas u faċli biex iżommhom kuntenti fil-laboratorju. U f'temp qasir ta' żmien ikollna ħafna fruit flies biex nagħmlu esperimenti fuqhom. Imma l-iktar ħaġa interessanti hija li avolja l-bnedmin u dawn l-insetti jidru daqshekk differenti, tliet kwarti tal-ġins li jikkawżaw il-mard fina jinstabu fid-DNA tal-fruit flies ukoll. U għalhekk xjentisti bħali nistgħu nużaw dawn l-insetti biex neżaminaw kif ċerti funzjonijiet tal-ġins jistgħu jikkawżaw il-mard fil-bnedmin. Ja, ġeġa interessanti li xi ħaġa daqshekk żgħira għandha il-DNA dak li ngħidulu il-genetic makeup daqs tagħna nidru daqshekk differenti, però fl-istess ħin dak li x'jagħmel lilna huwa daqshekk simili. Naħseb għal-inqas għalija affaxxinanti, ma nafx għas-semmija tagħna wkoll, imma jien nara xi ħaġa affaxxinanti. Forsi issa nidħlu ftit fuq is-suġġett tal-proċess. X'inhu il-proċess li qegħdin tużaw f'dan il-proġett u f'dan l-istudju? Mela, fl-istudju tagħna aħna nużaw dawn il-fruit flies bħala animal model fejn invarjaw il-livelli ta' ACE2 receptors permezz tal-ġenetika. U b'dan il-mod aħna ntejbu l-arfin tagħna dwar jekk iċ-ċelloli xorta jkunu jistgħu jiffunzjonaw tajjeb b'livelli iktar baxxi ta' receptor. Issa kif ilna nisimgħu dawn l-aħħar sentejn fl-aħbarijiet, qed noqogħdu attenti ħafna għal varjanti ġodda tal-coronavirus minn madwar id-dinja.
Peress li jista' jkun il-każ li xi vaċċini ma jkunux daqshekk effettivi kontra ċerti varjanti. Issa, fir-riċerka tagħna aħna nixtiequ nsiru nafu jekk l-ACE2 receptor stess jista' jkun it-target għal trattament kontra l-marda tal-COVID-19. U b'dan il-mod aħna qed infasslu pjan alternattiv fejn flok qed niffukaw fuq il-virus qed niffukaw fuq il-bioloġija tagħna stess. U l-vantaġġ ta' trattament bħal dan huwa li ma jkunx affettwat mill-varjanti differenti tal-coronavirus u b'hekk ikun trattament iżjed universali. Issa, forsi jissemmiha qed issaqsu x'nagħmlu eżatt fil-laboratorju mal-fruit flies biex nilħuq dan lan. Mela fil-qosor aħna palmet innaqsu l-livelli tal-ACE2 receptor permezz tal-ġenetika mal-ġisem kollu tal-fruit fly jew inkella f'postijiet speċifiċi li huma ta' sinifikat għal-COVID-19. Pereżempju, innaqsuh fil-pulmun, innaqsuh fil-muskoli, fil-moħħ. Issa, imbagħad wara li nagħmlu dan, nistgħu nevalwaw jekk l-insetti xorta jistgħu jgħixu sew b'dawn il-livelli aktar baxxi tar-receptor. U biex nilħu dan l-iskop inwettqu esperimenti differenti. Pereżempju, neżaminaw jekk id-dudu tal-fruit fly jimxi iktar bil-mod mis-soltu, għax dan jista' jfisser li għandu l-problemi fil-muskoli. Nosservaw ukoll jekk il-fruit flies jistgħux itiru sew. Jekk hemm difetti fit-titjir, dan jindika li x'aktarx kien hemm problemi waqt l-iżvilupp tal-insetti. Issa, li rajna s'issa huwa li xi drabi it-tnaqqis fil-livelli tal-ACE2 receptor ma jkollux effett kbir, jew ma jkollu l-ebda effett. Kultant l-effett huwa ikbar u sostanzjali, iżda drabi oħra tant ikun sinifikanti l-effett ta' tnaqqis ta' receptor li l-fruit flies lanqas jiżviluppaw. Ma narawx daw n-nemus tal-frott ġifieri. U b'dawn ir-riżultati qed narfu kif il-bioloġija tas-sistema hija kumplessa. Imma kull esperiment jgħallimna ftit iktar u r-riżultati stess juruna l-pass li jmiss li għandna nieħdu. Issa billi qegħdin inħarsu lejn partijiet speċifiċi tal-ġisem pal-pulmuni u l-muskoli, nistgħu wkoll intejbu l-għarfien tagħna tas-sintomi esperjenzati f'pazjenti li qed isofru minn long COVID. Dak li konna qegħdin ngħidu l-ewwel fejn ovvjament inti għandek is-sintomi tal-COVID li qed idumu fuq il-persuna. Iva, u tista' tbagħti u ssofri għal-ġimgħat xhur u vera ta' dwejja għax, pereżempju, dik tissemmejt qabel il-brain fog, dik id-diżorjentazzjoni li jkollok xhur sħaħ fejn jisek mhux qed taħseb ma tistax hemm tirraġuna kif kont qabel u anka l-għajja li tqum fil-ħodu u tkun għadek għajjien u dik vera ta' dwejja jekk iddum għaddej għal anka jien biss aħseb wara hemm ġimgħat u xhur. Il-kwalità tal-ħajja tkun qed tonqos intom qed issibu xi ħaġa biex ovvjament dejjem tmur għall-aħjar il-kwalità tal-ħajja dejjem jekk taqbdek dan il-virus fl-aħħar mill-aħħar u terġgħu tgħid il-long COVID kif qegħdin nitkellmu. Semmejtilna partijiet tal-proċess qed tagħmlu fil-laboratorju. Naħseb hija xi ħaġa sabiħa li nimmaġna kif tidħol fil-laboratorju sib ħafna dawn kif qed tgħid inti n-nemus. Nemus tal-frott. Eżatt. Nemus tal-frott fil-laboratorju. Però dawn ikunu qegħdin jiġru ma' kull imkien, kif forsi spjegana ftit l-apparat, għax naħseb xi ħaġa interessanti, s-soltu kif qed tgħid inti sibhom mal-frott. Fil-laboratorju kif ikunu? Le, dawn ikollna jisom jisom vials jgħidulhom, cylinders tal-plastik u jkollhom ikun hemm ftit ikel tal-fruit fly fil-qiegħ, għax dawn ovvjament bħalna għandhom bżonn jieklu. U mbagħad ikun hemm il-fruit flies iduru fih f'dal kontenitur, u mbagħad fuq ovvjament ikun hemm latu biex ma joħorġux mill-kontenitur. U mbagħad huwa importanti ħafna li trid tikteb fuq il-vial x'tip ta' fruit flies hemm ġewwa fih. Għax aħna ovvjament għandna
ħafna fruit flies differenti li kollhom ċertu genes jkunu naqra differenti minn oħrajn. Ġili pereżempju jkollna u din hija importanti ħafna niġbru il-females tal-fruit flies, għax imbagħad dawn ikollna indaħluhom mal-males, mal-irġiel, biex ikollna iż-żar li jikbru fruit flies adulti. Fir huwa importanti ħafna li jkollok dawn it-tubi differenti u li semmihom kif suppost. Imbagħad għandna il-mikroskopju li inħarsu fih u hekk nistgħu naraw li ma fruit fly għandna quddiemna. Ċumbat nużaw il-gas biex nraqduhom dawn il-fruit flies, fi natuhom naqra gas, actually CO2, dak li aħna meta nieħdu n-nifs imbagħad noħorġu fil-barra, il-carbon dioxide. Dan irraqqat li l-fruit flies imbagħad taħt il-mikroskopju tista' tara għandek x'raġel jew għandek x'mara, għandek dik il-linja tal-fruit flies li inti għandek bżonn għall-esperiment. U dawn il-fruit flies issibu jiġru barra jew kunu speċifiċi u mbagħad kif qed tgħid tkomplu tkabbru minnu, għaliex naħseb ma naħsibx li ħadd tagħmel il-frott u tistenna li jiġu kerba u tiġborhom naħseb. Insomma, jiddependi skont l-esperiment. Niftakar meta jiena kont qed nagħmel id-dottorat tiegħi fi Vienna, kien hemm esperiment li hekk kienu jagħmlu, kienu joħorġu l barra kien hemm ħafna minn daw il-vineyards, blene, kienu jħallu frott emme, mbagħad imorru wara ftit jiem għax ikoll hemm kontenitur u jiġbru il-fruit flies jkun hemm. Dan l-esperiment is-soltu jkun meta inti trid tibda l-esperiment minn li aħna ngħidulu wild type. Wild type jiġifieri dak li ssibu barra barra fit-triq jew fil-kampanja. Imma aħna fil-esperiment tagħna soltu nixtiequ fruit fly speċifiċi li jkollhom ċertu bidliet fil-materjal ġenetiku tiegħu, jiġifieri aħna nixtiequ xi ħaġa speċifika u mbagħad nibgħatu lill-laboratorju ieħor li jagħmel dan u ngħidulu tistgħu jekk jogħġobkom tibgħatulna dan il-fruit fly speċifiku, u mbagħad ikollna fil-laboratorju tagħna. Umbat inżommu hemm, we maintain it u namlu linja ikbar għax huma jibgħatu lek ftit fruit flies biss, imbagħad inti kollok bżonn ħafna iktar għall-esperiment. Imbagħad kif qed tgħidu tkomplu tkabbru iktar minn dak it-tip ta' fruit fly. Xi ħaġa interessanti għax naħseb fil-verità kif qed tgħidu forsi qatt ma tobsor li dan l-inset daqshekk żgħir tista' toħroġ daqshekk informazzjoni biex tkompli anka f'dan il-każ qed insibu soluzzjoni anka għall-long COVID. Ħafna riċerka hija għaddej fuq bil-inu taw il-fruit flies, riċerka fuq il-gut bacteria li semmejt qabel dawk il-batterji fl-imsar, hemm riċerka anka fuq cancer drugs, ġifieri qed nsiru nafu kemm huwa utli li nużaw il-fruit fly għax ovvjament peress li huma żgħar u faċli biex iżommhom fil-laboratorju tista' tiżomm għal ħafna affarijiet u ma jkollokx dawk il-kwistjonijiet etiċi u ġifieri aħna għandna ħafna x'nirringrazzjaw meta qed inkeċċuhom mill-ġina. U biex forsi nikkonkludu ftit il-programm tal-lum, forsi tgħidilna naftit kemm hu twil dan il-proġett u minn fejn qed iġibu l-fondi? Bdejna naħdmu fuq dan il-proġett sena ilu f'April u għandna fondi mill-inqas tal-aħħar ta' Ġunju. Issa dan il-proġett huwa possibbli għaliex il-laboratorju tagħna tigawdi minn Seed Fund mill-Malta Council for Science and Technology. Imma kif forsi qed induna aħna nixtiequ nimirħu iktar għax fadal ħafna iktar x'investigaw. U għalhekk qed infittxu sorsi oħra ta' fondi jew investituri għar-riċerka tagħna biex niżviluppaw din it-terapija. U kull min huwa interessat jista' jikkontattja lili stess jew lil Daniel. Tajjeb ħafna, jekk għandi xi kummenti finali xi ħaġa li trid tgħid issemmiha tagħna. Xi ħaġa interessanti nista' ngħid għalija
ħafna xjentisti kienu ilhom xi 10 snin jgħidu li kienu qed jistennew pandemija u r-raġuni prinċipali għal dan tinvolvi l-imġiba tagħna stess, tagħna l-bnedmin. Iktar mhu qed jgħaddi żmien, iktar qed naqtaw is-siġar. Immorru ngħixu qrib jew ġol habitats fejn jgħixu annimali selvaġġi. U din l-imġiba qed iżżid il-possibilità li ċerti viruses u batterji jinfirxu mill-annimali fil-bnedmin aktar ta' spiss. Issa għal-futur huwa importanti ħafna li noqogħdu attenti f'dawn iż-żoni fejn il-bnedmin u l-annimali selvaġġi huma viċin ferm ta' xulxin. Per eżempju fuq farms, f'tarf ta' foresti. U rridu nirrispondu malar ħafna jekk ikun hemm xi ħaġa mhux tas-soltu bħal marda ġdida u riċerki bħal ma qed nagħmlu aħna li jfittxu trattamenti alternattivi jistgħu jkunu utli ħafna fil-futur għax bihom ikollna strateġiji varji biex bekk nistgħu niġġieldu dawn il-pandemiji minn numru ta' angoli differenti. Grazzi ħafna tal-kont ma' Napol, jiena Daniel insemmilkom.